Għall-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici l-aħħar żviluppi li ħarġu f'dawn l-aħħar sigħat mill-qorti mhumiex inkwetanti. Staqsejna lill-Ministru Owen Bonnici jekk mhux inkwetant dwar il-fatt li f'dawn l-aħħar jiem is-sistema ta' kif jinħatru l-ġudikanti f'Malta se tispiċċa taħt l-iskrutinju tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja u li 3 Ministri tal-Gvern mill-ġdid jinsabu taħt inkjesta kriminali b'rabta mal-beħ tal-isptarijiet pubbliċi lill-kumpanija Vitals. Il-kwistjoni li ħajkonna preliminary reference fuq is-sistema ta' kif naħtru l-ġudikanti u għandna wkoll il-kwistjoni tal-Vitals fejn għandek 3 Ministri mill-ġdid qed jerġgħu jiffaċċjaw inkjesta kriminali. X'tikkummenta b'mod ġenerali dwar dan kollu? Jiena nikkummenta nodu attenti kif nitkellmu għaliex aħna tiddeċiedi, wieħed irid jiddeċiedi jekk għandniex rule of law li taħdem jew le. Fl-aħħar sigħat ukoll qorti ħarġet l-ordni tinfetaħ inkjesta kriminali fil-konfront tad-ditta legali Katkuti Kawki dwar jekk intużax influwenza biex jinxtraw passaporti Maltin għal klijenti prospettivi. Filmati li xandru minn stazzjon Franċiż kienu ġrew mad-dinja. Mistoqsi jekk dan l-aħħar każ marbut ma' din l-iskema li għal darb'oħra tappa nisem pajjiżna wasalx il-waqt li l-iskema tiġix sospiża u riformata Owen Bonnici evita li jwieġeb. Din hija turija li aħna nemmnu li din hija turija li l-istituzzjonijiet jaħdmu, l-rule of law taħdem u l-iskema nifisha, Ministru. Tieni ċansu minkejja li dan ir-rikors tressa mill-NGO Repubblika li ilha ħafna tgħid li f'Malta l-qrati ma jaħdmux. Issa għandna prova li l-qrati jaħdmu l-investigazzjonijiet isiru. Ġajna provajna nistaqsuh dwar l-iskema fejn il-Ministru qalilna li xi stejjer li ċirkolaw dwar individwi partikolari li xtraw il-passaport Malti ma kinux minnhom jew kienu amplifikati. Dwar l-iskema, Ministru taqsejtek għax apparti dan il-każ kien hemm ħafna nies li ma tantx huma sejviri ħanajdu hekk li ingħataw ċittadinanza Maltija mbagħad spiċċajna the headlines għal raġunijiet żbaljati b'mod internazzjonali. Rridu noqogħdu attenti għax hemm stejjer li wara r-riżulta li ma kinux minnhom. U hemm stejjer fejn ir-riżulta li kienu amplifikati, però huwa importanti li aħna nkomplu nenfasizzaw id-due diligence aspect ta' dan il-programm fejn hemm sistema b'saħħitha ħafna. U qal il-programm ta' beħ ta' passaporti u wieħed ta' ġid u fost l-aktar wieħed robust mad-dinja kollha.